ġinawgurat park ġdid pubbliku għall-ikbar bajja bir-ramel li għandna f'pajjiżna, il-bajja tal-Għadira, dan b'investiment ta' 1,300,000 euro li permezz tiegħu ser tkun qed tiżdied l-aċċessibilità tal-bajja kemm għall-Maltin u għat-turisti li jgawdu l-ġranet sajfin fuq din il-bajja. Projects Plus ħadet ħsieb biex dan il-parkett jissebbaħ ukoll permezz ta' diversi siġar u arbuxelli. B'kollox inżelaw kważi 1,000 siġra u arbuxelli. Il-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Burge spjega kif dan il-parkett li jesa madwar 350 karozza hemm ukoll numru ta' parkeġġi għal persuni b'diżabilità li huma l-eqreb lejn il-bajja. U wast qal kif dan iż-żmien fejn pajjiżna bħal komplement tad-dinja qed jaffaċċja pandemija, in-nies iridu jkomplu jaraw iżjed proġetti li ser itejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom anke għal wara l-pandemija. In-nies wara l-pandemija u anke matul il-pandemija tixtieq tibqa' tisma' aħbarijiet pożittivi. Gvern li qed jaħdem għaliha u naħseb li permezz ta' dan il-proġett infrastrutturali anke tejjeb l-aċċess u t-triq fuq naħta barra ta' dan l-istess parkeġġ ta' din iż-żona tkomplita tisserħan il-moħħ lin-nies li l-gvern qiegħed hemmhekk jaħdem għalihom. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal iż-żoni aċċessibbli għandhom ikunu hemmhekk għal kulħadd. Tant li aktar kemm jiġu provduti dawn it-tip ta' faċilitajiet biswit il-bajjiet iżjed ser tiżdied fil-pożittiv l-esperjenza turistika. Dan il-parkett ser jgħin sabiex intejbu l-aċċessibilità għal din l-akbar bajja f'pajjiżna sabiex bekk inkomplu nollu dejjem iżjed anke l-kwalità tal-prodott turistiku li qed joffri pajjiżna.